Għaliex dak li huwa ħares lejh il-Ġesu tbiddel fih sal-punt li l-mulejtaħ il-pjagi. Ġesu msallab li Franġisku jikkontempla fil-kappella ta' San Damjan jitnaqqax f'ġismu fuq l-olja tal-Averna meta sentej qabel mowtu jirċievi d-don tal-pjagi. Allura sistijaj, San Franġisk issa ma jibqax biss bniedem illi bil-kelma tiegħu prova jiġbed il-bniedmin lejn Ġesu. Imma Franġisku sar bniedem li fih innifsu il-persuna tiegħu saret għajta waħda, Ġesu. U aħna hemmhekk iridu naslu sistijaj. Illi l-ħajja tagħna tajjat Kristu fid-dinja tal-lum. Li l-ħajja tagħna tiegħek personali tajjat il-kelma ta' Ġesu. In-nies barra ħbieb. In-nies li nqatgħu minn Ġesu nqatgħu mill-Knisja għandhom bżonn qaddisin li Kristu ovvju fihom. Il-Kristu li huma ma jirċevux l-Ewkaristija jistgħu jarawh fikom. Il-Kristu li ma jisimgħux ikellimhom fil-kelma tal-għax ma jisqux biex jisimgħuha. Jistgħu jisimgħuha minn fomkom, mill-eżempju tagħkom. Hemm bżonn li intom fuq il-post tax-xogħol tajtu Ġesu. Hemm bżonn li fil-postijiet ta' divertiment tajtu Ġesu. Hemm bżonn li f'tant ambjenti ngħidu l-kelma Ġesu eżistijaj. Dak ifisser nkunu qaddisin illum li npoġġu l-Ġesu preżenti fil-ħajja tagħna u fis-soċjetà tagħna għax ninbidlu aħna imma l-ewwel titbiddel int u mbagħad jitbidlu ta' madwarek. Niftakar meta qaddist jiena waħda mid-deċiżjonijiet li ħadd kienet li ma nistenna l-ħadd li jitbiddel jekk qabel ma nħobbux. Għaliex nemmen profondament eżistijaj li d-dinja iva tista' titbiddel. Knisja tista' tkun isbaħ. Is-soċjetà tagħna tista' tkun differenti. Biss jekk aħna nħallu l-Ġesu jibda jħobb fina. Dak ifisser nkun qaddis li Kristu qed jgħix fina u issa jibda jħobb fina. Tiftakru Ġesu x'qal? Ġesu qalilna fl-aħħar ċena dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu l-xulxin kif ħabbejtkom jien. Għaliex qalilna dan hu l-kmandament tiegħi? Ġesu forsi ma kienx jaf li fl-Antik Testament diġà kien hemm il-kmandament tal-imħabba, ħobb il-Alla b'qalbek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, ħobb il-għajrek bħalek innifsek. Għaliex huwa l-kmandament tiegħu? Huwa tiegħu għaliex irid jgħix hu issa ġewwa fina. Huwa l-kmandament tiegħu għaliex Ġesu nnifsu irid jgħix l-imħabba fik. U allura jew nagħmlu kuraġġ. Ejjew inkunu dawn il-qaddisin li nħallu l-Ġesu jgħix fina. Ejjew nkunu dan il-qaddisin li nxerdu din l-imħabba din il-fwieħa ta' Kristu kull fejn inkunu. Ejjew nkunu dawn il-qaddisin li nġibu l-bidla. U ibda minn fejn int, għażis hija għażis oħti. Ġesu jrid jużak fejn int. Xi drabi u jdispjaċini ngħidha di li anke fl-istess komunitajiet tal-parroċċi u faqditu movimenti. Nibdew biex nevanġelizzaw u nqazzu lil kulħadd imma ninsew il dawk li hemm madwarna. Nibdew b'dawk li huma barra mill-Knisja u ninsew il-familja. U eżistijaj, din hija problema li għandna fil-Knisja tagħna bħala Nsara. Irridu nibdew mill-familja. U l-familja hija challenging iktar minn ħadd ieħor. Għaliex? Għax jafuk. Għax jafu li m'intix tajjeb, jafu d-difetti tiegħek. Umu jorqdu miegħek, imma minnhom tibda. Jekk maħniex ħanibdew mill-familja eżistijaj, jekk maħniex ħaniskopru l-qdusija fil-familja, jekk mhux ħaniskopru l-familja bħala l-post fejn jien nitqaddes u l-post fejn jiena nqaddes il-ħadd ieħor, allura ħankunu ngannati. Allura maħniex ħanibnu fis-sod. Il-familja hija l-ewwel post eżistijaj fejn aħna nesperjenzaw l-imħabba. Il-familja hija l-ewwel post fejn aħna nesperjenzaw il-maħfra. Il-Papa Benedittu 16 fil-messaġġ li ta' din is-sena għal-jum il-paċi qal ma jkunx hawn paċi fid-dinja jekk ma jkunx hawn paċi fil-familji. U hemm bżonn
L-qaddisin tal-lum ikunu qaddisin fil-familja l-ewwel. Il-Papa Giovanni Pawlu II kellu xewqa kbira fil-ħajja tiegħu illi jiddikjara qaddisin jikkanonizza koppji miż-żewġin fl-imkien. Ma rnexxilux. Forsi rnexxilu dan ta' warajh. Però wasal li beatifika koppji miż-żewġin. Koppja Taljana, Quattrocchi. Mixja wkoll il-kawża ta' beatifikazzjoni ta' omu missier Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, Louis u Zélim Martin. Eżistijaj, il-Knisja titturina l-qdussija possibbli f'kull stat fil-ħajja tagħna. Però jeħtieġ fi żminijietna niskopruha b'mod partikolari l-qdussija fiż-żwieġ u l-qdussija fil-familja. Għaliex? Għax iż-żwieġ u l-familja huma taħt attakk sfrenat fis-soċjetà tagħna. Mhux biss minn diversi ambjenti fis-soċjetà. Ix-xitan għandu interess li jkisser iż-żwieġ u l-familja. Ħalli jtellifna s-sens veru tal-imħabba. Jekk it-tfal jitilgħu familji mkissrin, kif jistgħu jesperjenzaw l-imħabba vera? Kif jistgħu jemmnu f'Alla li jħobbhom? Kif jistgħu jemmnu f'Alla li qed magħhom? Jekk l-ewwel immaġni ta' Alla li jaraw hija immaġni mkissra li aħna nagħtuhom, u mhux l-immaġni vera tal-Mulej Ġesu li jinsab fl-għaqda fl-imħabba ta' bejnietna. Allura eżisti iva, kunu qaddisin kif qaddis u missierkom li hu fis-smawiet. Ma kunu qaddisin fil-familja tagħkom. Dak ifisser illi l-membri tal-familja tiegħek qegħdin hemmhekk biex jgħinuk titqaddes u di jifhimha hija oħti. Il-familja li Alla tak hija dik li biha jrid juża biex lilek jagħmlek qaddis. Jekk żewġek nervuż, bin-nervi tiegħu irid iqazzek u mhux se jraqazzek bil-paċenzja ta' sieħbek fuq ix-xogħol. Jekk it-tfal tiegħek huma ribellużi, wuliedek se jqadsek bir-ribelljoni, mhux kemm huma kwieti tal-ġara. B'dak li hemm fil-familja tiegħek se jqadsek, tbiegħed minnhom u titbiegħed mill-qdusija. Tbiegħed minn dawk li Alla tak biex iqadsek bihom u ma ssirx qaddis. Ifisser li tibqa' tħalli dnub jaħdmek f'ħajtek u ma tħallix il-Kristu jużak fi żminijietna. Ħalli jibdel il-ħaddieħor u lilek. Iktar ma titbiegħed mis-sejħa li Alla millek, inqas issib il-ferħ tiegħek imbagħad. Anke jekk ngħaddu mumenti jibsa biex nitqazzu eżistijaj. U l-mulej għaddina minn mumenti jibsa. Però jeħtieġ għax biex insiru qaddisin irdu nkunu purifikati. Irdu nkunu msoffija mid-dnub fil-ħajja tagħna, irdu nkunu msoffina minn dak kollu li lna jfixkilna milli nħobbu bil-verità. Għax il-qofol ta' qdussija ħbib tiegħi kif tiġedna hija l-imħabba. Il-qdussija mhix tagħmel mirakli. Qdussija mhix toqgħod fejjaq in-nies. Il-qdussija mhux li jkollok xi viżjonijiet. Il-qdussija mhijiex li ħajtek tom f'dak li hu sopranaturali, ma jagħmlek xejn qaddis minn dan. Il-qdussija kemm qed tħalli l-Ġesu jgħix fik u bżonn li aħna nżommu l-mira tagħna f'post eżistijaj. U llum saqsi lilek innifsek, f'liema huma dawk iċ-ċirkustanzi li int ma dikx tħares lejn Ġesu. Liema huma dawk iċ-ċirkustanzi fejn fihom int qed temmen iktar xejt il-bniedem milli xejt Alla. Liema huma dawk iċ-ċirkustanzi fejn int Alla x'jaħseb dwarek u xejn dwarek sar irrelevanti. Liema huma dawk iċ-ċirkustanzi li int qed tgħid fihom jien ma rridx nitqaddes. F'dak kollu int qed tiġħad lil Alla. Int tkompli tkun ħati ta' tbatija ta' Ġesu li fuq is-salib korrob u qal Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Meta nifhmu eżistijaj u nagħlqu b'dan l-ħsieb dik id-tbatija li għadda minna Ġesu. Allura nifhmu kemm hu kraħ id-dnub tagħna u l-urġenza li aħna nikkonvertu u nitqazzu. Kemm sabiħa eżistijaj li aħna nidħlu fl-iva ta' Ġesu għal Alla l-Missier.